Jinżamm arrestat iż-żagħżugħ Liam De Bono hekk kif għal darb'oħra inqabad isuq mingħajr liċenzja u wieġeb mhux ħati tal-akkużi miġjuba kontrih. Meta dalgħodu De Bono tressaq l-qorti quddiem il-Maġistrat Joe Mifsud, issemma kif is-Surġent Kevin Cormie kien għaddej qrib roundabout ta' ħalluqa bil-karozza personali tiegħu meta lemaħ lill-akkużat isuq karozza bajta tat-tif Fiat. Is-Surġent Cormie baqa' jsegwi lil De Bono filwaqt li kkuntattja lill-Pulizija tal-RIU li dawn immedjatament bagħtu Pulizija tad-Distrett biex jassistuh. Jidher li meta l-imputat sema s-sireni fil-viċin u saq fit-triq sekondarja, triq Mikel Ange Sapiano, fejn immedjatament biddel postu ma' Jason Zammit li kien passiġġier miegħu. Skont is-Surġent Cormie ura lil De Bono ibiddel postu minn ġewwa l-karozza, filwaqt li Zammit ħareġ mill-karozza biex jieħu post is-sewwieq. Mill-qorti ħareġ li skont Liam De Bono u saq biss għal ftit minuti. L-Ispettur Fabian Flery qal li fl-aħħar ġimgħat kellhom diversi rapporti dwar Liam De Bono isuq b'karozzi differenti. Iż-żewġ karozzi jidhru li huma reġistrati fuq iż-żewġ titfal ta' Jason Zammit. Waqt l-arrest Liam De Bono irrifjuta li jkollu avukat. Iż-żagħżugħ inżamm arrestat u l-kawża mistennija li tkompli nhar l-erba' 29 ta' Mejju fid-9 ta' filgħodu. Preżentament De Bono qed jiffaċċja akkużi serji wara s-sena li għaddiet saqal fuq il-kuntistabbli Simon Schembri.